Tower crane abbandonat f'sita kostruzzjoni f'San Pawl il-Baħar iżżarma f'operazzjoni mixjija mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni u l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. L-istruttura kienet tinsab f'sit wieqaf fit-triq Jean de la Cassière. Għal xhur jekk mhux snin tħall abbandonat. Ir-resident ilmentaw dwar ir-riskju li setet toħloq. Minn investigazzjoni ħareġ li tower crane tħalla mingħajr manutenzjoni u għalhekk seta' joħloq periklu għar-residenti u għal kull min jgħaddi mill-inħawi. Fid-dawl ta' dan ittieħdet id-deċiżjoni li l-istruttura titneħħa. Il-Kap Eżekuttiv tal-OHSA Dr. Josien Kutajer qalet li l-awtorità se tibqa' proattiva fejn tidħol is-sigurtà mhux biss tal-ħaddiema imma wkoll ta' terzi. L-awtorità se tibqa' taħdem b'dan il-mod proattiv. Tilqa' l-ilmenti kollha, tinvestiga u jekk tara li hemm il-bżonn bħal dal-każ is-sit tal-kostruzzjoni jew il-makkinarju ġie abbandonat tieħu l-azzjoni kollha meħtieġa biex tawtorizza awtoritajiet oħra ħalli jintervjenu u jneħħu il-periklu min-nofs. Il-Kap Eżekuttiv tal-BCA il-Perit Rodrik Bonici qal li dan il-każ juri kif l-awtorità qed tkun aktar proattiva biex tippreveni l-inċidenti. Il-BCA ħasset li kien hemm il-bżonn li tintervjeni minħabba l-fatt li kien hemm issue ta' safety għal residenti tal-erja u anke għan-nies tal-madwar. Għaldaqstant wara li saru numru ta' tentattivi biex dat-tower crane jinżel u jitneħħa l-periklu kollu, min kien responsabbli minn dat-tower crane ma ħa l-ebda azzjoni u għaldaqstant il-BCA ma' awtoritajiet oħrajn intervjeniet biex il-periklu jitneħħa mod komplut. Din l-operazzjoni ret ukoll is-sem ta' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili.